Waqt programm li ddiskuta s-settur agrikolu ħareġ messaġġ ewlieni li l-Gvern qed ikompli appoġġja lil bdiewa u lir-raħħala Maltin u Għawċin filwaqt li l-Unjoni Ewropea għandha tifhem aħjar l-isfidi ta' dawn il-bdiewa u r-raħħala mingħajr ma tagħmel leġiżlazzjonijiet ta' one size fits all. Gvern Laburista ħadem ukoll fuq kisba ta' derogi li taw għajnuna addizzjonali lil bdiewa flimkien mal-akbar għajnuna ta' fondi Ewropej li ġab il-Gvern u li tammunta għal 190 miljun euro. Fil-programm Popolin fuq ix-xandir tal-Istat, il-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Clint Azzopardi Flores, innota wkoll riformi li daħħal il-Gvern biex ipproteġew lil-bdiewa. L-akbar riforma li għamel il-Gvern hija riforma tal-qbiela. Jiġifieri kienet waħda koraġġuża u konfermata wkoll il-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta. Illi kieku m'għamilx dik ir-riforma kienu jkun hemm minnhom li huma żgumbrati. Is-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru għall-Agrikoltura, Charlo Camilleri, irrimarka dwar skemi u inċentivi għal bdiewa u r-raħħala fosthom għal dawk żgħażagħ li bdew jaħdmu fis-settur. Intuhom grants tal-bidu fl-iskema li għandna jieħdu 100,000 bħala startup, imbagħad hemm skemi oħrajn li jgħinuhom jixtru jinvestu fil-makkinarju, fil-qasam tagħhom li jieħdu 50% tal-operat. Barra minn hekk, imbagħad intuhom ukoll il-direct payments bħala income support. Il-messaġġ ewlieni li ħareġ fil-programm esprimih b'mod tajjeb ukoll raħħal li kien preżenti fl-istudju li kompla jartikola dak li kienet jgħid Malcolm Borch mill-laqda ta' bdiewa attivi. Il-Gvern ħareġ id-differenza, kieku ħareġ id-differenza l-Gvern aħna magħluqin kollha. U l-Gvern fejn seta' jenna, m'hemmx ngħid jien mort nipprotesta kontra l-Ewropa. Malcolm Borch tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea tissalvagwardja l-interessi tal-bdiewa u r-raħħala tal-Istati membri u mhux fi ftehimiet ma' pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea li bihom jispiċċaw aġevolati l-bdiewa minn dawn il-pajjiżi terzi. Bjorn Azzopardi, Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Agrikoltura, xejjen għal kollox argumenti skorretti li l-Gvern Malti ħalla li l-Unjoni Ewropea tgħaddi liġijiet ta' detriment għal bdiewa u r-raħħala f'pajjiżna. Il-track record tagħna bħala Ministeru fejn jidħol liġi jiġifieri li ħad tidħol legalment obbligu. Hija differenti minn prinċipju, fil-prinċipju qed naqblu mod. Imma mbagħad dak li ħajinkiteb artiklu fil-liġi, aħna dak li ma joġobniex ħanopponuh. U mhux eżempju wieħed għandna pereżempju ir-regolament li kien propost riċentament mill-Kummissjoni Ewropea għall-użu tal-pestiċidi spiċċa biex illum irtiratu l-Kummissjoni stess. Għalfejn? Għaliex pajjiżi bħal Malta ingħaqadna mal-mejda ta' pajjiżi oħra biex dak li ma joċċalina nopponuh.